Sara Darmanin ta' 38 sena residenti f'Ajnsielem Għawdex tresqet b'arrest quddiem il-Maġistrat Bridget Sultana fejn ġiet mixlija li fil-ġimgħat li għaddew qarqet b'żewġ ħwienet f'Għawdex stess meta provat tħallas pagamenti folots online. L-imputata li fil-qorti qalet li bħalissa tinsab mingħajr impjieg u tinsab taħt il-ħarsien tal-ħaddiema soċjali u jiġbed mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrija. L-ispettur Keith Cherry li mexxa l-prosekuzzjoni spjega li Darmanin kienet arrestata wara rapporti minn żewġ ħwienet separati u qal li fl-4 ta' Lulju li għadda sar l-ewwel rapport lill pulizija mis-sit tal-ħanut Tutto Casa li jbieħ apparat tad-dar. Ingħad li l-imputata kienet marret tixtri xi affarijiet u tat li l-ħanut proof of payment wara li ħalset permezz tas-sistema tal-online banking tal-bank APS li wara iżda ir-riżulta li kien fals u l-flus baqgħu ma ġewx trasferiti. It-tieni rapport sar fit-8 ta' Wissu li għadda meta s-sidien ta' Arcadia Food Store irrapportaw li l-imputata kienet ordnat xirja online u wkoll għamlet proof of payment permezz tal-istess online banking tal-APS. Il-prosekuzzjoni rimarkat li fit-12 ta' Ġunju li għadda l-imputata kienet diġà nstabet ħatja ta' akkużi simili iżda dakinhar kienet ingħatat ċans ieħor u ġiet ikkundannata sentenza sospiża. Id-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest bil-qorti tordna li l-imputata tibqa' miżmuma taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Andre Kalleja ta' 31 sena li hu residenti f'Bormla ġie ordnat jinżamm arrestat wara li allegatament għeddet patri b'imqas. Il-każ seħħ fi 17 ta' Wissu meta Kalleja mar fil-Knisja ta' Santa Teresa f'Bormla għal xirja li tingħata lil-fqar. Minflok iżda il-patri involut offrilu xi ħaġa x'jiekol f'dan il-każ pizza flok taħ ix-xirja. Minħabba fekk, l-imputat beda jeddu allegatament saħaq li se jpattijielu u għaldaqstant ħareġ imqass u beda jeddu bih. Kalleja ġie arrestat tal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest għal raġuni li r-raġel jinsab fuq programm ta' riabilitazzjoni u issa ilu xhur nadif. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal dan għax qalet li triq ta' riabilitazzjoni ma tidirx li kienet effettiva u hemm nuqqas ta' affidabilità min-naħa tal-imputat, waqt li għad fadal iżjed xhieda li jridu jiġdu f'dan il-każ. Fid-dawl ta' dan, il-qorti ma laqgħetx it-talba l-ħelsien mill-arrest u hawn l-imputat li aktarx ħaseb li d-deċiżjoni kienet mod ieħor qabad u kien se jibda ħireġ mill-awla bil-ispettur iżda iwaqfu minnu fih. Senegalis ta' 28 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti baqa' jinżamm taħt arrest wara li ġie akkużat bi traffikar ta' droga u kien arrestat il-ħadd li għadda waqt ronda tal-pulizija f'Paċeville u fuq instabulu ma' 80 qartas ta' kokaina, kannabis u żjed minn 100 pillola ecstasy flimkien ma' ammont kbir ta' flus kontanti. Il-każ seħħ għal-ħabta tas-7:15 ta' filgħaxija meta żewġ uffiċjali tal-pulizija kienu qed jagħmlu spezzjonijiet fit-triq San George San Ġiljan meta fid-direzzjoni opposta tagħhom kien miexi l-imputat. Jirriżulta li kif wasal qribhom dan inħasad u telaq jiġri bil-pulizija jitilqu jiġru warah sakemm arrestawh u ħaduh l-assa f'San Ġiljan. Is-Senegalis kienet jiġor basket li wara spezzjoni mill-pulizija jirriżulta li kellu l-qratas u l-ecstasy flimkien ma' madwar 800 euro fi flus kontanti, karta tal-$100 Amerikan u xi flus tal-Maċedonja. Waqt l-interrogazzjoni, l-imputat stqarrem minn fejn kien allegatament xtara droga u kien biħsiebu jbieħhom. Il-qorti eskludiet il-ħelsien mill-arrest u ordnat li l-imputat jinżamm arrestat.